23 ta' frar, San Polikarpu, Isqof u Martri, għex bejn is-snin 59 u 155. L-atti awtentiċi ta' dan il-martri famuż kienu miktuba mill-Knisja ta' Żmirna u huma dokument importanti fl-istorja tal-Knisja tal-bidu. San Polikarpu kien żagħżugħ meta ġie mammet minn San Ġwan l-Evanġelista u sar dixxiplu tiegħu f'madwar is-sena 80. Meta kellu 37 sena, ġie ikkonsagrat Isqof ta' Żmirna minn San Ġwan stess, probabbilment qabel ma kien eżiljat f'Patmos fis-sena 96. Polikarpu mexxa l-Knisja ta' Żmirna għal 70 sena u fost id-dixxipli tiegħu insibu lil San Irinew u lil kittieb Papilja. San Irinew ħalla miktub li San Polikarpu kien jaf personalment lil San Ġwan u lill-oħrajn li kienu raw lil mulej. Waħda mill-avvenimenti kbar f'ħajtu kienet madwar is-sena 155, meta kellu aktar minn 96 sena, ftit qabel ma miet. Mar Ruma biex f'isem il-Knisja tal-Lvant jiddiskuti mal-Papa San Anicetu it-twaqqif tal-jum tal-festa tal-Għid il-Kbir u ddeċidew li l-żewġ knejjes jiċċelebraw l-Għid għal rashom skont l-użanzi rispettivi tagħhom. Taħt l-imperaturi Lucius Verus u Marcus Aurelius il-qaddis kien arrestat u meħud quddiem il-prokonslu. San Polikarpu ġie miġjub quddiem Kwadratu li kien prokonslu tal-Asja u kkundannah għal mewt billi jaħarquh. Meta ġie mitlub biex jiġħad lil Ġesu wieġeb: Jien inni 86 sena li sirt nafu, ħabbejtu u servejtu u hu qatt ma naqasni. Kif nista' niġħdu issa? Talli ma rridx jiġħad lil Ġesu u kien ikkundannat għal mewt billi kien mitfuħ fin-nar. L-awturi tal-atti tiegħu li jgħidu li kienu xhieda ta' dak li kitbu isemmu l-fatt li l-fjammi tan-nar ma mmissewx imma ffurmaw bħal arkata fuq rasu. Minħabba f'hekk Polikarpu kien maqtul bix-xabla. Il-mewt tiegħu ġrat fit-23 ta' frar għal-ħabta tas-sena 166. Ġismu ġie maħruq imma xi għadam tiegħu inġabar b'devozzjoni mill-insara u llum jinsab ippreservat fil-Knisja ta' San Ambrogio in Massimo f'Ruma. San Polikarpu huwa wieħed mill-Padri Apostoliċi. Ir-rakkont tal-martirju tiegħu, l-ittra tiegħu lil Filippin u l-ittra li San Ignazju ta' Antiokkja kitiblu huma fost l-aktar dokumenti prezzjużi tal-Knisja Bikrija. Dan li ġej huwa qari minn ittra tal-Knisja ta' Żmirna fuq il-martirju ta' San Polikarpu. Meta kollox kien imħejji għal ħuġġieġa, Polikarpu neżaħ wejġu, ħalli l-ħsiem u għamel kif seta biex neħħi wkoll il-qorq minn riġlejh, ħaġa li ma kienx jagħmilha qabel għax l-insara kollha kienu dejjem bl-imħatra bejniethom min jersaq lejh u jmissu l-ewwel għax sa minn qabel ma ħar martirju kien bniedem imżejjem b'kull tiba minħabba l-qdusija ta' ħajtu. Fejn kien qiegħed issa kellu madwaru dak kollu li kien tħejja għal ħuġġieġa. Resqu fuqu u riedu isamruh bl-imsiemer iżda hu qalilhom: ħalluni hekk. Min tani l-grazzja li mmut maħruq jenni wkoll biex nibqa' fin-nar b'qalbi fis-sliem bla ma jkun hemm għalfejn issamruni. Għalhekk ma waħluhx bl-imsiemer imma rabtuh biss. Tom idejh wara daru u rabtuh. Kien qisu barri sabiħ mill-merħla l-kbira lest għas-sagrifiċċju bħal vittma li toġob imħejjija għal Alla. Refa' għajnejh il fuq lejn is-sema u qal:
Mulej Alla li tista' kollox, missier ta' Ġesu Kristu, ibnek il-Aziz u l-imbirek li ġi fostna u għarrafna minn inti Alla tal-anġli u tal-qawwiet, Alla tal-ħlejjaq kollha u tal-ġusti kollha li jgħixu quddiemek. Tkun imbirek mulej għax inti oġbok li llum f'din is-sija flimkien mal-martri nieħu sehem fil-kalċi ta' Kristu ibnek biex bl-Ispirtu Santu nikseb il-qawmien tar-ruħ u l-ġisem għal-ħajja ta' dejjem li ma titħassarx. Ilqani magħhom illum quddiemek bħal sagrifiċċju ta' offerta sabiħa li toġbok, kif inti stess ħejjejtu, kif urejtni sa minn qabel li kellu jsir u issa qiegħed tagħmel li jseħħ. O Alla tas-sewwa li ebda gidba ma hemm fik. Għalhekk infaħrek, imbirkek u nigglorifikak għal dak kollu li għamilt miegħi bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, ir-Raj etern tagħna mis-sema, permezz tiegħu tingħata glorja lilek miegħu u mal-Ispirtu Santu issa u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Wara l-ammen li bija għala it-talba taw in-nar lil ħuġġieġa. Kif in-nar beda jikber u jola, rajna qudiemna dera tal-għaġeb. Alla żamna sa dak il-ħin biex nistgħu naraw dik id-dera u ngħidu lill-oħrajn b'kull ma ġara. Għax in-nar infetaħ qisu ark u sar donnu il-qluħ ta' dajsa fir-rieh bil-ġisem tal-martri f'nofsu. U kif kien hekk fin-nofs kont tistħajlu mhux laħam mixwi imma ħobża misjura jew bħal deb u fidda jleqqu fil-forġa. U riħa tas-sew tfuħ li xammejna kienet qisha inċens jew xi fwieħa prezzjuża. Missier, jien imbirkek talli ħaqni din il-ġurnata u din is-sija, hekk qal Polikarpu. U int, lest jew lesta tibqa' lejali lejn Ġesu f'kull ċirkustanza ta' ħajtek, anki jekk ikollok iġġarrab xi forma ta' martirju minn dawk li jagħmlulek il-ħajja diffiċli għaliex inti ta' Kristu. Talba. Alla tal-ħolqien kollu li jogħġbok tagħti lill-Isqof San Polikarpu post qalb il-martri, għatina li bl-interċessjoni tiegħu waqt li naqsmu miegħu fil-kalċi ta' Kristu aħna nqumu għal ħajja eterna bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Mulej, in-nar ta' mħabtek mela l-martri San Polikarpu bil-kuraġġ. Il-Vanġelu neħħielu kull biża' mill-mewt. Għati lill-poplu tiegħek il-grazzja li jħobb bħalma ħabbu, li jgħix bħalma għexqu u li jmut għal fidi. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.